Tħabbar it-tlestija tal-ewwel proġett mill-inizjattiva Vjal Kulħadd, dak ta' Triq Żabbar li twassal miż-Żejtun għal Ħaż-Żabbar. Lan tal-inizjattiva b'investiment ta' 10 miljun euro u li jiġu identifikati toroq u żoni madwar il-pajjiż biex kollaborazzjoni mal-kunsilli lokali jiġi offrut ambjent aħjar fil-komunitajiet. Fix-xhur li għaddew sar xogħol estensiv fi Triq Żabbar biex issa bdiet toffri ambjent isbaħ u vjaġġar aktar sigur. F'dan il-proġett inħolqot żona tal-fuq minn kilometru li tista' tiġi użata kemm bil-mixi kif ukoll bl-użu tar-roti, imdawra b'siġar u pjanti indiġeni, fejn anke ġibjun ġdid se jindirizza l-problema tal-arar li kien hemm fiż-żona. Fl-istess ħin l-ilma se jintuża mill-bdiewa tal-madwar biex isaqqu r-raba tagħhom. Fiż-żona ġiet installata wkoll sistema ġdida ta' dwal. Infrastructure Malta ingħaqdet ma' diversi għaqdiet lokali biex inawgurat il-proġett f'attività il-ħadd fejn it-triq ingħalqet biex flok il-vetturi seta' titgawda mill-familji. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Boni twera s-sodisfazzjon tiegħu għat-trasformazzjoni li għaddiet minna din it-triq fejn minn spazju dedikat għal vetturi biss issa tista' titgawda minn kulħadd. Nixtiequ naraw iktar minn daw l-affarijiet isiru fl-irħula l-oħra. U Vjal Kulħadd l-iskop tiegħu dak hu. Ħankunu qegħdin nkomplu naħdmu ħajkun hemm irħula oħra li ħajkunu qegħdin igawdu minn din l-iskema ħankunu qegħdin nagħmlu dawn l-attivitajiet għal-familji għax iva għandna bżonn illi nqattaw il-ħin flimkien barra mid-djar tagħna, fit-toroq tagħna dan il-posta biex nsejħulu pajjiżna. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Lul spjega kif dan il-proġett ħoloq spazju miftuħ ġdid kif ukoll indirizza problemi li kien hemm bħall-arar u spjega kif ix-xogħol maġġuri bħal rikostruzzjoni tal-wiċċ tat-triq seħħ matul il-lejl biex jitnaqqas kemm jista' jkun l-inkonvenjent għal min jivvjaġġa minn din it-triq. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq kilometru sħiħ mhux biss ta' toroq ġodda imma anke ta' bankini apposta sabiex in-nies ikunu jistgħu jimxu fihom jew inkella isuqu ir-rota. Proġett li qiegħed jaqqad żewġ villaġġi iż-Żejtun u anke Ħaż-Żabbar investejna anke fl-ambjent, ġifieri hawnhekk għandna taħwil ta' siġar ġodda u kważi 3000 xrab ġdida wkoll. Dawn huma l-idejat li għandna li rridu nwettqu l-qudiem. L-ewwel fażi ta' Vjal Kulħadd se twassal għal trasformazzjoni ta' 14-il żona differenti f'diversi irħula madwar Malta sal-aħħar tal-2026 fi żjed proġetti favur in-nies u l-komunitajiet kif ukoll favur futur sostenibbli f'pajjiżna.